L-ewwel darba li rtqajt marrożi kien tassew kombinazzjoni, u t-tieni u t-tielet kienu kombinazzjonijiet ukoll. Qatt ma bsalt li minn dal-kombinazzjonijiet kollha kienet se tissens il-ġrajja. Qatt ma waqali f'rasi li ċ-ċirkustanzi li nibdu wieħedhom kienu se jħallu ir-radda warajhom. Rajta l-ewwel darba fl-interval ta' film. Kont dħalt meta l-film ġa kien beda, u għajnejja mamxin bid-daw ta' barra ma se teraw xejn fid-dalma tas-sala. Poġġejt fl-ewwel post li sibt. Intfajt bla dodge bla ma qatt inħabber rasi bejn min intasabt. Meta għajnejja għadu u stajt nara ħwejja ċoħra minn barra lil win tal-liżar, intbaħt li ħdejja kelli żewġ tfajliet. Taħdejja sewwa kellha xehra qasir, u l-oħra taħdejja donna kienet iżar. Ħbadt se ninfixel, iżda minnu fih l-istorja tal-film xorbitni u għedejt. Fl-interfall li dwal inxtielu stajt nara kollox ċar. Stajt nara l-kot iċ-ċangjat li kellha fuq tfajla taħdejja, il-lew qasni ta' xara, il-ġins kannella skur, u żarbum ta' kuna goffa. Imbagħad fettilli nħares lej wiċċa u fil-pront għajnejn altaqgħu. Jinsed vampanar u wied bismitli. Imxilt u biex aktar tkompli tifxin nistaqsitni x'kien kien. Bla ma naf kif badna nitħattu. Intbaħt li tfajla l-oħra kienet oħta, għax kienu tas-sewwiċ wieħed. Qalt li kienet tajpista mal-gvern u li kellha missiera mejjet u kienu ż-żewġ taħwa biss flimkien m'omhom. Imbagħad id-dwar reġgħu intfew u l-film is-sokta. Ma komplejniex nitkellmu. Spiċċa l-film, sellimtilha u qisu qatt ma kien xejn. Jienu sejjer lejl ħamrun bil-karozza tiegħi, intbaħt li stajt komplejt magħha aktar. Stħajjiet li minn wara dari kienet qed titkaża bin-nuqqas ta' etiketta li wrejta. Iżda fl-istess ħin ma ħabbilx rasi wisq. Wara kollox aħjarek ma tmux taqbad miegħi u tistedinni noħroġ magħha. Kienet ħelwa ħafna u kellha ħabta titkellem iżda jien kont żoqri wisq biex niċċaqlaq. Dana kollu qabel marqat xbieta ġiet quddiem għajnejja. Wiċċ samrani, x'arqasni maqtuħ qasir, għajnej kbar kannella ċari u xoftejn irqaq. Created using Powtoon.